Il-każ ta' Salvo Bonnici huwa każ diffiċli u ma tantx kellna leads fuqu. Hekk qalenna s-Superintendent tal-Vice Squad fih dan il-Korp tal-Pulizija, Johan Joseph Fenek, meta tkellem ma' dan l-istazzjon dwar il-każ ta' Salvo Bonnici li ilu nieqes sa mis-sajf li għadda. Sena biss fuq każ partikolari ta' Salvo Bonnici, dan għadu mitluf, akkoż daw ix-xhur kollha. Xi tfittxija preżentament qed issir? L-istħarriġ għadu għaddej u peress li l-każ għadu miftuħ ma tantx xtaqt nidħol fid-dettalji tiegħu, però huwa każ naqa' diffiċli. Ma tantx kellna leads, ma tantx kellna info fuqu, jiġifieri wieħed qed jixtar naqa' l-affarijiet kif se jiżviluppaw. Aħna ovvjament jiena nħeġġeġ in-nies li jekk jafu xi ħaġa fuqu jew iċemplu b'mod anonimu jew jiktbulna għan emails ġifiri fej jistaw jiktbu wkoll, però ma tantx għandna leads fuqu, għalhekk anzi qed nappella biex jekk hawn xi ħadd li jaf xi ħaġa javviċinana. Salvo Bonnici li għandu 70 sena u resident il-Gudi għaw ilu rapportat nieqes mill-ewwel ta' Lulju. L-appell tal-Pulizija jibqa' wieħed li min għandu informazzjoni jaddija mill-ewwel għaliex il-każ ta' dan l-anzjan għadu miftuħ u wieħed jista' jgħaddi l-informazzjoni l-Pulizija billi jirrapporta b'mod anonimu fuq in-numru 2122 4001 jew permezz ta' email fuq vice.police@gov.mt. Is-Superintendent Fenek fisser ma' Net News li f'Malta każ bħal dan jibqa' miftuħ sakemm il-persuna tinstab, dan b'differenza ta' pajjiżi oħra fl-Ewropa. Jekk tixtieq forsi amment ammont ta' kemm għandna persuni li qatt ma nstab. Għandna persuni fil-fatt ilhom snin, biss l-investigazzjoni għadha għaddejja. Fis-sens li jekk ikollna lead, għatanna l-fajl, għatanna info li nkun nistgħu naħdmu fuq, però qabel dal-persuna se jinstab jiena aħna insomma l-pulizija ma nistgħux ngħidu li l-każ solved, closed, għax il-persuna għadu nieqes. Is-Superintendent Fenek saħaq li fejn jidħlu stejjer ta' persuni rapportati nieqsa l snin twal dejjem tkun aktar diffiċli għalihom biex isibuhom, iżda insista li l-ebda każ ma jitpoġġa fuq l-ixkaffa sakemm ikun solvut.